laqa b'kombinazzjoni fl-1986 ma' kopja tal-pittura ta' Rembrandt Ir-Ritorn tal-Ibn il-Ħali daħlet lill-awtur spiritwali Olandiż Andrew Newman f'avventura spiritwali twila li waslitu jikteb dan il-ktejjeb Ir-Ritorn ta' Ibn il-Ħali, storja ta' vjaġġ lura id-dar. Newman jaħtaf l-ispirazzjoni li tagħtu il-pittura ta' Rembrandt ta' din l-istorja qawwija ta' Alla u jifli bir-reqqa il-bosta movimenti tal-parabola. Ir-ritorn tal-Iben iż-żgħir, missieru li jrodlu lura l-istat ta' Iben, ir-rabja tal-Iben il-kbir u l-ħnina bla tarf tal-missier. Fir-riflessjoni tiegħu fuq Rembrandt, fid-dawl tal-istess vjaġġ ta' ħajtu, l-awtur jevoka id-dram qawwi tal-parabola b'mod sabiħ u li iżommok il-ħin kollu. Imma fuq kollox, forsi anke bla ma jinduna, il-ħsibiet li hemm żgur iħallu eku fil-qalb tal-qarrej. Jekk taf x'inhi s-solitudni, id-depressjoni, l-lejra jew l-għadab, il-ktejjeb ta' Newman jista' jgħinek tiskopri mill-ġdid it-temi tar-ritorn lura d-dar, ta' l-affermazzjoni u tar-rikonċiljazzjoni. Kollha kemm aħna, bħalma jemmetti l-istess awtur Andrew Newman, għaddejjin mir-rebelljoni tal-Iben iż-żgħir li fit-tfittxija tiegħu għall-imħabba dbijat mill-logħża tad-dar ta' missieru. Kif ukoll kollha kemm aħna bħall-Iben il-kbir ninsabu wisq aljenati u rasna mazza fil-ħafna xogħol u ma nbaħniex bl-imħabba li aħna mdawrin biha. U forsi ukoll din l-aljenazzjoni tal-ħafna xogħol ħallini tnibbet lejra u r-rabja f'qalbna. Il-vjaġġ li jistidnek għalih dan il-ktieb Ir-Ritorn tal-Ibn il-Ħali u vjaġġ ta' għarfien veru, fejn ser tintebaħ li jekk inti l-Iben iż-żgħir jew l-Iben il-kbir, is-sejħa vera tiegħek hi li tkun il-missier, b'qalb mimlija kompassjoni, modrija u imħabba għall-oħrajn. Jalla permezz ta' dan il-ktejjeb nifhmu kif l-isfida li nħobbu bħal-missier u li niġu maħbuba bħala Iben hija r-rivelazzjoni aħħarija tal-parabola ta' l-Iben il-Ħali. Parabola li hi rrappreżentata b'intensità u qawwa friska għal żminijietna f'dan il-ktejjeb ta' Andrew Newman, Ir-Ritorn tal-Iben il-Ħali. Għal dawk kollha li qed jistaqsu fejn waslitna t-taqbida tagħna, jew għal dawk li fil-mixja tal-ħajja b'kuraġġ qed ifittxu id-dawl ta' triq ċerta jew mogħdija żgura, dan ix-xogħol se jnebbaħhom u jigwidhom kull darba li jaqrawh. Mela, Ir-Ritorn tal-Iben il-Ħali, storja ta' vjaġġ lura d-dar, tal-awtur Andrew Newman, ta' min ngħidu li huwa miġġub mill-Ingliż għal Malti b'sena kbira minn Francesco Piattart u l-pubblikazzjoni hija Ruħ. Ktieb sabiħ fiċ-ċertezza sempliċi tal-irf tiegħu, daqskemm fil-ġmiel terribbli tal-bidla li għalih qiegħed isejħilna. Hija l-istess sejħa u nalaqgħu li insibu fl-istess parabola. Ibni, binti, inti dejjem miegħi u kull ma hu tiegħi huwa tiegħek.